NetAM, il-Breakfast Show ta' Net Television se jirritorna mis-27 ta' Settembru se jerġa' jixxandar mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 u d-9 ta' filgħodu. Iżda din id-darba b'differenza. Din id-darba NetAM se jixxandar fuq Net Television u Net FM fl-istess ħin b'mod simultanju. Tkellimna mal-producer ta' dan il-programm Kien Kutajjar. Jien flimkien ma' Roberta Bonello u Jordi Farrugia ser kolna programm interessanti b'differenza għaliex din id-darba ser ikun mhux biss fuq it-televiżjoni iżda ser jixxandar fuq Net FM ukoll. X'apparti ser niltaqgħu ma' kandidati tal-Partit Nazzjonalista u diversi mistiedna oħra ser nagħtu pjattaforma lil artisti, kantanti Maltin u għawċin illi għall-ewwel darba fuq it-televiżjoni Maltija ser ikunu jistgħu naraw il-music videos tagħhom kif ukoll nisimgħu l-kanzunetti tagħhom fuq it-televiżjoni u anke fuq Net FM. NetAM se jkun magħmul mill-aħħar aħbarijiet, analiżi tal-gazzetti, aġġornamenti ta' traffiku u temp u diskussjonijiet dwar l-aħħar ġrajiet kurrenti ma' mistiednin differenti ta' kuljum. Dan il-programm se jkun preżentat minn Kien Kutajjar u Roberta Bonello.